Il-kwadru titolari inkurunat tal-Madonna tal-Grazzja ta' Ħażabbar bħalissa jinsab fl-aħħar fażijiet tar-restawr, hekk kif qed jingħataw l-aħħar ritokki ta' qabel il-verniċ. Dan il-kwadru tpitter fl-1715 minn Alessio Erardi, iben l-artist Stefano Erardi, u jitqies fost l-aqwa xogħlijiet tal-artist. ċerti aspetti f'dan il-kwadru li kienu kważi jintilfu, possibilment b'saffi ta' verniċ mogħtija fil-passat, ġew svelati taħt il-UV light u rkuprati grazzi għar-restawr afdat lill-kumpanija Prevarti, kif spjega aħjar ir-restawratur Pier Buġejja. Meta inti taqbad u tibda tnaddaf imbagħad ħajkollok l-istampa ċara. U meta bdejna nneħħu l-varniċ li kien sfar u kellek id-differenza kienet pjuttost kbira meta inti tibda tneħħi dan il-varniċ safran, speċjalment fuq il-karnaġġjon, fuq il-wiċċ tal-Madonna, fuq il-wiċċ tal-Bambin fejn għandek dan il-karnaġġjon bajdani ta' Alessio Erardi. Tidher id-differenza u tista' tapprezza kemm kien sfar il-verniċ kemm kien wasal. Infatti, ir-restawraturi ma stennewx il-ħsarat kollha misjuba fit-tindif. Kien hemm ħafna żeba li kienet nieqsa, ġara xi ħaġa fil-kwadru illi ġarrab ħafna ħsara, ħafna miż-żeba waqgħet kif wieħed jista' jara meta l-pittura eventwalment imlejna dawn il-ħsarat li kien hemm. Għax il-ġibs li kien sar qabel kien ma kienx livell mal-pittura, allura beda jidher ftit imħaffer kieku wieħed ikollu jaraħ mill-ġenb. F'dan ir-restawr imlejna arġejna mlejna dawn il-losses biex jiġu kif suppost, issa mbagħad kellek l-ammont ħafna xogħol tartob. Aspetti oħra li nkixfu permezz tat-tindif u r-restawr insibu s-sider tal-Madonna li kien motti b'biċċa drab, il-ħalib bħala simbolu tal-grazzi li ma baqax evidenti ma' żmien u diversi uċuħ tal-erwieħ tal-purgatorju li ġew irkuprati wara li kienu kważi ntilfu għal kollox. Il-kumpanija għamlet ukoll studju tax-xogħol Erardi biex ġew rikostruiti l-partijiet mitlufa. F'dan il-kwadru naraw il-Madonna bil-Bambin f'post ċentrali tixħed il-grazzi fuq l-erwieħ tal-purgatorju u teħles lill-irsiera permezz ta' anġlu li jneħħi l-ktajjem minn fuqhom. Pala kwadru mpitter fi żmien l-ordni ta' San Ġwan, Erardi pitter xwini tal-ordni fuq in-naħa l-emminija tal-Madonna u l-irsam Bernard fuq ix-xelluk tagħha, peress li l-kwadru tħallas mill-familja ta' Bernard Piskopo Maċedonja, kif tixet l-arma tal-familja fin-naħa xellugija t'isfel tal-kwadru. Ma' żmien saru bosta restawri, fosthom restawr maġġuri minn Lazzaro Pisani fl-1895, kif tixet firma missiba fuq naħa ta' wara tat-tila eżistenti, hekk kif Pisani għamel rintelar ġdid fuq it-tilar oriġinali. Il-kwadru ġie inkurunat solennement b'digrit mill-Vatikan nhar it-2 ta' Settembru 1951 u ġie inkurunat mill-Archis of Gonzi biex 50 sena wara dan il-kwadru ġie mżejjem b'12 stilla tad-debb imqegħdin mill-Archis of Giuseppe Merċieqa. Minħabba f'dan, ir-restawraturi qed jevalwaw mezzi oħra kif jitweħħlu l-kuruni u l-istilel mingħajr ma t-tila tiġi mtaqba. Min-naħa tagħna aħna nippruvaw kemm jista' jkun li jekk ħajibqgħu mwaħħlin jew speċi we have to make sure li jkun hemm din il-protezzjoni li ma tkunx pereżempju għandek l-istilel il-ponot tagħhom daw qegħdin direttament maż-żeba, ġifieri jridu nagħmlu diversi tipi ta' protezzjoni anke l-mod kif jitweħħlu. F'dal-kwadru partikolari qegħdin naraw anke alternattivi issa li wasalna dalwaqt lejn il-finali ġa kien hemm il-ħsieb anke li nsibu metodu alternattiv kif inti ħatwaħħalhom. L-inawgurazzjoni se ssir it-23 ta' Awwissu biex din tiżżansam fil-ħin għall-festa titolari tal-Madonna tal-Grazzja.